Il-Prim Ministru Robert Abela ammetta in-nuqqas ta' viżjoni fit-tul ta' Gvern Laburista falliment illi qed iwassal fost l-oħrajn għalqtuh fil-provvista tal-elettriku f'diversi lokalitajiet. F'intervista mas-sit Love in Malta pubblikata b'mod sħiħ tul il-jum tal-Ħadd, Abela stqarr illi l-infrastruttura tad-distribuzzjoni tad-dawl ma laħqitx ma tkabbir ekonomiku. Imma l-infrastruttura tad-distribuzzjoni ma laħqitx ma dak ir-ritmu. Skont esperti fil-qasam din ma fi assolutament xejn tiftaħar biha kif tesponi biss il-fatt li l-Gvern tal-Labor ma pjanax b'mod strateġiku u serju għad-dannu tal-familji Maltin u Awċin u diversi stabbilimenti li għal sajf ieħor qed jintlaqtu minn din l-isfida b'ansjetà kbira u generators fit-turuq. Robert Abela insista li dan is-sajf kien aħjar mis-sena l-oħra għaliex ma tantx mar id-dawl daqsien ilu, tant illi ftaħar illi lilu ma nqatalux id-dawl, iżda fl-istess waqt ammetta li x-xogħol mal-istoħ xkollu reġa' dar għall-apoloġiji. Kellek power sajf? Investejna. Jien ħanidlek l-għala ma kellix għax. Ma kellekx? Le, jien kont wieħed milli ma kellix. Ma lħaqniex għamilna x-xogħlijiet kollha. Sinċerament niskuża ruħ magħhom. Wara l-intervista, ħafna irrimarkaw illi f'dan l-istadju l-poplu ma jridx apoloġiji iżda ċertezza illi mhux se jkollu jarmi l-ikel tal-friża mqar garanzija ta' fan jaħdem u mhux biżali għatta lejl fi sħana b'ristoranti imurilhom id-dawl u telf ta' flus. Matul l-intervista l-Prim Ministru kien mistoqsi fuq l-inkonsistenzi tiegħu fost oħrajn dwar il-vot tal-Presidenza tal-Parlament Ewropew ta' Roberta Metsola fejn minkejja ġimgħat ta' kampanja kontra l-istess Metsola billi fost l-oħrajn insinwa li aġevolat l-aggressjoni ta' Iżrael fuq il-Palestinjani, Abela biddel in-narrattiva u wera is-sosten tiegħu fil-konfront tagħha differenza tal-MPs Laburisti Alexa Ġussaliba u Daniel Attard. Mistoqsi għalfejn għamelek, Robert Abela qal illi vvotala għax sempliċement hija Maltija, dikjarazzjoni meqjusa bħala waħda ntiża biex iċċekken il-kapaċitajiet ta' Roberta Metsola. Ma nemmix illi kelli nieħu pożizzjoni kontra Maltija bħali. Għalija l-interess nazzjonali jekk kienet Franċiża jissupera. Jekk kienet Franċiża x'konta. Jiena Maltija kelli qudiemi. Intant, mistoqsi fuq il-kwistjoni tal-ħaddiema barranin li ġej minn barra l-Unjoni Ewropea l-Prim Ministru qal li brabta mal-food couriers u sewwieqa tal-kebs hawn biżejjed. Madankollu ma kienx jaf in-numri bi preċiż fuq liema qiegħed jibbaża tali dikjarazzjoni. Fl-istess waqt u bl-istess argument, skontu m'hawnx iżejjed barranin li jaħdmu fil-qasam tal-catering. Is-suq għandu iktar ħaddiema minn dak li huma meħtieġa. Kemm għandna bżonn mela għala numru? L-eċċessivit, hemm numru in eċċess illum. Le, tieni numru imma. Kemm għandna jekk qed Statistika preċiża nista' nġibha minn Jobs Plus u nagħtihilek li llum għandek suffiċjenza. Pereżempju, catering. L-istess loġika ta' Imma se jkun hemm ban ukoll fuq tet country nationals li ġew hawnhekk biex jaħdmu bħala waiters. Il-catering l-ewwel net il-Labour Market Review m'għandikax li hemm eċċessività. Abela insista illi fuq il-postijiet tax-xogħol lest jintroduċi l-intelligenza artifiċjali fi kliem sempliċi ir-robots biex jagħmlu xogħol low-skilled minflok ħaddiema minn barra l-Unjoni Ewropea. Sfida illi ġab unikament Gvern Laburista, sfida illi nibtet minħat ħlif lissa Ministru Clyde Caruana meta kien fit-tmum ta' Jobs Plus bil-importazzjoni ta' eluf ta' ħaddiema barranin minn aġenziji varji biex jitħadmu bit-cheap labor. Għaliex, skont l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Malti ma jridx jibqa' iservi. U brabta mal-ex mexxej Laburista ma naqsux il-botti u l-attakki sottili fil-konfront tiegħu minnaħa Roberta Abela li fl-aħħar ġimgħat komplet teskala il-pika bejnietom. Dan kif fil-waqt illi qal li l-amministrazzjoni preċedenti mexxiet tajjeb u stqar illi ħallitlu diversi sfidi li kellu jsolvihom u fosthom il-Grey List u l-Manival. Diversi sfidi li writt. Ma wriġ żgur gvern li kien kollox wartu żgħar, kellu ħafna tajjeb, ħafna ġid, imma kien hemm ukoll sfidi kbar waħda minnhom kienet il-Grey Listing. Francesco Catania, Net News.